Mara ta' 88 sena hija l-aħħar vittma tal-COVID-19 f'pajjiżna. Mhux magħruf jekk l-anzjana kienx rikoverata l-isptar jew kienx f'residenza tal-kura tal-anzjani jew jekk mitix f'dara. Din l-aħħar fatalità tella għal 450 total ta' persuni li tilfu ħajjithom bil-virus f'pajjiżna sa minn Marzu tas-sena l-oħra. U fl-aħħar 24 siegħa kienu reġistrati 32 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna u 60 persuna tqisu bħala mfejqa mill-virus. 25 jinsabu rikoverati l-isptar fil-waqt li l-persuni fit-taqsima tal-kura intensiva huma 5. Il-Ministeru mhux jagħti dettalji dwar dawk rikoverati fl-isptar bħal pereżempju l-etajiet tagħhom jekk mhumiex imlaqma jew le, jew jekk kinux trasmissjonijiet lokali jew kawża ta' vjaġġar jew kuntatt ma' persuni ġejjin minn pajjiżi oħra. Intant minkejja l-Gvern tal-impressjoni li fl-iskejl kollox jinsab lest tas-sena l-ġdida, jidher li l-affarijiet huma l-kollox differenti. Fil-fatt il-Ministeru tal-Edukazzjoni qed jitlob lil għalliema peripatetiċi jieħdu klassi fil-primarja b'mod volontarju. Dan seħħ minkejja li l-MUT kienet ilha tisħaq dwar pjan fit-tul sabiex tiġi meluba l-kriżi ta' nuqqas ta' għalliema fil-qasam edukattiv. Għalliema ta' suġġetti bħal drama, l-arti, il-mużika, x-xjenza, l-IT u oħrajn għadhom ma jafux u se jkunu qed jagħmlu s-suġġett tagħhom jew le. L-istess ħafna LSCs li għadhom ma ġewx marfa f'liema klassijiet se jkunu qed jaħdmu minn ġimgħa u nofs oħra.